Uffiċjali tal-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali ssoktaw bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar il-bomba li l-4 wara nofsinhar splodiet f'Razzett fil-Gargur. Il-bomba jidher li kienet fil-mira ta' Kevin Ellul ta' 42 sena magħruf bħala Double Zero li jinsab jissielet għal ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li l-bomba ħadet ftit tas-sekondi wara li Ellul fetaħ il-bib tar-Razzett. Madankollu l-istess sorsi qalu li l-Pulizija mhix teskludi li l-bomba setet kienet diġà fir-Razzett u ħadet b'mod aċċidentali. Kien biss il-ħamis wara nofsinhar li l-Pulizija bdiet tiġbor l-evidenza minn ġo Razzett fil-Gargur dan wara li fl-għodwa tal-ħamis krejn tal-kostruzzjoni beda jtella s-saqaf tal-planki li ġarrab ħsarat kbar mal-isplużjoni u li waqqaf lill investigaturi milli jidħlu fir-Razzett minħabba l-periklu li nħoloq. Minn sbieħ il-ħamis filgħodu bdiet ħidma bejn il-forzi armati, il-Pulizija kif ukoll kontrattur privat sabiex eventwalment jitneħħa s-saqaf u t-tiġrif li kien hemm fir-Razzett fejn l-4 wara nofsinhar allegatament splodit il-bomba li ħalliet lil Kevin Ellul f'kundizzjoni gravi fl-isptar Mater Dei. One News jinsab informat li l-kundizzjoni ta' Ellul għadha waħda gravi fejn ġie stabbilit li ġarrab xi ġrieħ interni. Fil-fatt il-Pulizija għadha ma tistax tkellem lill-vittma biex tibda tifhem aħjar jew taqgħod il-biċċiet tax seta' kien il-mottiv wara din l-isplużjoni dan minkejja li skont sorsi Ellul kien magħruf magħha minħabba każi ta' droga. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-ħamis il-Pulizija kkellmet diversi persuni fosthom il-persuna li kienet mal-vittma kif ukoll ġabret diversi filmati minn kameras tas-sigurtà fil-madwar dan anke biex tistabbilixxi l-aħħar movimenti tal-vittma u tal-persuni u l-karozzi li kienu qed iduru fl-inħawi qabel u wara l-ħin tal-isplużjoni. Fil-fatt l-istess sorsi qalu li għaddejja ħidma sabiex tiġi identifikata il-persuna li l-4 wara nofsinhar waslet lill-vittma fuq il-post u telqet ftit qabel l-isplużjoni. Minkejja li l-Pulizija qatt trid tidentifika lil persuna li allegatament waslet lil Ellul fuq il-post s'issa jidher li m'hemm ħadd suspettat brabta ma' dan il-każ. L-istess sorsi qalu li hu mifhum li l-bomba użata f'dan il-każ hija magħrufa bħala Improvised Explosive Device madankollu qatt mhux magħruf x'attiva l-bomba. L-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-iskwadra tal-omiċidi fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali bil-għajnuna tad-Distrett ta' Birkirkara.